it-turisti għaddejjin f'karozzin kollha mbismin, mit-triqat pjazzett Maltin jitpaxxew b'derit bejn. Il-kuċċier ferħan sejtin bit-tabija barranin waqt li l-qampin għajdoq noti Halloween. ċeklem karozzin minn ġod toroq imserbin uri l-ħajja tagħna il-Maltin. ċeklem karozzin minn ġod toroq imserbin uri l-ħajja tagħna il-Maltin. Ejja mmorru nduru dawra mill-Imdina bil-vapur, ċiki ċiki ċi, ċiki ċiki ċu, ċiki ċiki ċu. Malli olli il-bandira l-inġinier malajr isuq, ċiki ċiki ċi, ċiki ċiki ċu, ċiki ċiki ċu. Il-vapur tal-Arta Malta jaħdem kien dejjem bit-telf, iżda din il-ferrovija ma ssibx oħra bħala felf. Intom ridtu titħlu ġewwa jiena ġobni l-kuritur, ċiki ċiki ċi, ċiki ċiki ċu, ċiki ċiki ċu, ċiki ċiki ċi, ċiki ċiki ċi, ċiki ċiki ċu, ċiki ċiki ċu. Brava mek Ritienne, tislima tagħna.